Fil-viżjoni tiegħu bbażata fuq 12 pilastru l-Partit Nazzjonalista jemmen f'politika li tpoġġi lill-Għawdex u lill-Għawdxin fiċ-ċentru. Sostna dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li l-baġit għas-sena d-dieħla preżentat mill-Gvern Laburista ma offra ebda soluzzjoni għal problemi li qed ħabbat wiċċa magħhom il-Gżira Hija wa saq illi l-Partit Laburista ilu sa mill-2013 wiegħed li jrid joħloq ix-xogħol għall-Għawdxin f'Għawdex stess. Fatt illi mhux biss ma sarx iżda fl-aħħar 7 snin l-ammont ta' Għawdxin jaħdmu Malta ittriplaw. Chris Said spjega illi ċifri qed juru biċ-ċar li l-każijiet soċjali u r-rata ta' kriminalità f'Għawdex qed jiżdiedu fil-waqt li hemm differenza sostanzjali illi qed tiżdied fil-paga medja bejn il-ħaddiema Maltin u Għawdxin. Dan fil-waqt li insista illi b'taħlita ta' inkompetenza u dik li sejħilha ħadma kbira tal-Gvern Laburista, is-saħħa tal-Għawdxin spiċċat f'limbu wara illi l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex inbieħ lil privat fi ftehim illi sar ma' Vitals Global Healthcare u llum taħt idejn Stewart Healthcare. Ftehim illi sissa mofra ebda serħan il-moħħ liċ-ċittadini b'mod partikolari fi żmien l-imxija tal-COVID-19 illi qed ngħixu llum. Huwa budget li jinjora għal kollox dawk li huma l-problemi veri u reali ta' Għawdex u tal-Għawdxin. Fil-waqt li d-deputat nazzjonalista Joe Ellis insista li risposta ta' Gvern Laburista biex jiżdied ix-xogħol f'Għawdex kienet żieda f'impjiegi prekarji. L-importanti li fuq il-karta ma jidhrux qiegħda. Huwa saq illi għall-Partit Nazzjonalista din mhux soluzzjoni adegwata u kommessi illi l-Għawdxin ikollhom impjiegi ta' kwalità li jixraqilhom sabiex iż-żgħażagħ u l-ġenerazzjonijiet ta' għada jilħqu aspirazzjonijiet ogħla biex ħadd ma jibqa' lura. Kommessi illi nagħmlu minn kollox biex Għawdex ikollu impjiegi ta' kwalità ħalli iż-żgħażagħ jibqgħu Għawdex u t-tessut soċjali ta' Għawdex ma jibqax jiġi mminat iktar. Min-naħa tiegħu, id-deputat parlamentari nazzjonalista Kevin Kutajjar sostna li Għawdex dejjem kien u għadu jgawdi minn frott politika sewja ta' Gvern Nazzjonalista fil-waqt illi insista dwar l-importanza ta' aċċessibilità u sostenibilità kif jixraq għall-Għawdxin. Sfortunatament, matul dawn l-aħħar 7 snin u nofs, illi rajna il-Gvern Laburista, l-Partit Laburista jigverna, f'dan il-qasam pratikament sar diskors sabiħ biss. U ngħidha illa li xi realtà u mhux biex bi kritika biss. Kevin Kutajjar sqar illi l-Gvern Laburista ma wetta ebda proġetti kapitali f'Għawdex bħal faċilitajiet ta' cruise liners, park għall-familja f'tal-Qortin u l-breakwater f'Marsalforn. U insista illi l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinsab kommessi li wettaqhom għaliex l-Għawdxin huma tassew fiċ-ċentru tal-politika nazzjonalista.